Is-sala barokka magħrufa bħala Gran Salon fil-Auberge de Provence li mal-milja ta' snin tilfet elementi mill-oriġinalità tagħha għaddejja minn proċess ta' konservazzjoni iżda dan mhux ser ineħħi tibdil strutturali li sar fiha matul is-snin. Il-konservatur prinċipali ta' Heritage Malta Anthony Spagnol qal li l-proġett ta' konservazzjoni għandu jtejjeb l-apprezzament u d-dehra ta' din is-sala. Għax l-interventi li jgħu dawk li qed ngħidu interventi mhumiex validi, dawk iridu jitneħħew bil-mod biex dak li hu validu, meta ngħid dak li hu validu minn mindu inħolqot sal-ġurnata tal-lum, dak li hu validu jiġi konservat u allura nippreservaw mhux biss l-att fiżiku tagħha imma wkoll l-att storiku ta' din is-sala importanti. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta kienet Gambin qal li l-proġett li mistenni jdu għaddej tliet snin jinkludi studji xjentifiċi li għandhom iservu sabiex tinkixef aktar informazzjoni dwar il-pitturi murali. Huma sal-żmien irtieħu trattament tant li xirqilha bażikament mill-gwerra l-awl għax daqshekk ilha ma tara daqsxejn grazzja. Huwa stmat li dan il-proġett ta' konservazzjoni se jiswa mal-200,000 euro li parti sostanzjali minnhom se jitħallsu mill-Bank of Valletta. Għana nħossu illi bħala l-Aġenzija li tuħsib il-wild kulturali ta' Malta, aħna kenna li partenjaw ma' Heritage Malta biex dan il-post ma' jestus nġibuħ għal-glorja li kellu qabel. Din is-sala li tinsab fis-sular ta' fuq tal-Mużew tal-Arkeoloġija tintuża minn Heritage Malta l-aktar għal-wirriet temporani minn barra li hija nifisa element storiku.